L-istħarriċ tal-Eurostat jihun konsiderazzjoni ta' kif kienu l-kontijiet ta' dawl l-ilma fil pajiz tal-Unjoni Ewropea sa naħħar ta' s-sena li għaddit. F'pajizna l-kontijiet ta' dawl u l-ilma u lew 12%. L-unika tlet pajizi Ewropej li l-kontijiet taħħom u lew baktra minn dawk ta' pajizna u ma' l-Littwania b'żieda ta' 31% ċipru b'żieda ta' 23% u l-Greċja b'żieda ta' 17%. Skont il-Jurostat, meta t in konsiderazzjoni s tal-pagi f'Malta, il-konti dawl u l-ilma u lew bi kwasi 23%. Intant l-Ena Malta waqfet bord tankista biex jinvestiga tal-bit li saru minn konsumaturi li sofrew minn ħsanat kawza ta' fil-provvista tal-elettriku. Fisċur li għaddew l-Ombudsman kien kritika l-operat tal-Ena Malta u kif dinet tonqos mill azzjoni meta konsumaturi il mentaw fuq servizzi u ħsarat. Dakinhar l-Ombudsman kien irrakkomanda li kif titlob l-Unjoni Ewropea jitwaqqaf mekanizmu indipendenti li jinvestiga u jekk ikun hemm lok jinaħta rimedju lill-konsumatur.